Bħala ċittadini tal-Unjoni Ewropea, aħna kollha għandna drittijiet taħt il-liġi tal-Unjoni Ewropea. Dawn id-drittijiet huma fl-aħħar mill-aħħar interpretati u mħarsa mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea. Sal-lum, il-Qorti tal-Ġustizzja tat iktar minn 25,000 deċiżjoni dwar varjetà kbira ta' suġġetti li jolqtu direttament il-ħajja tagħna. L-ewwel eżempju, id-drittijiet tal-passiġġieri tal-ajru. Bis-saħħa ta' deċiżjonijiet mogħtija mill-Qorti tal-Ġustizzja, jekk it-titjira tiegħek tasal b'dewmien ta' iktar minn 3 sigħat, inti tista' titlob kumpens. Il-Qorti tal-Ġustizzja żgurat ukoll li t-trasportaturi tal-ajru ma jistgħux jinvokaw problemi tekniċi sabiex jevitaw li jħallsu dan il-kumpens. It-tieni eżempju, Google u dritt li wieħed jintesa'. Il-Qorti tal-Ġustizzja ddeċidiet li ċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea għandhom id-dritt li jitolbu lil mutur ta' tfittxija bħalma huwa Google inneħħi intrati marbuta magħhom mill-lista ta' riżultati ta' tfittxija wara tfittxija fuq isimhom. Dan jagħtina kontroll ikbar fuq il-preżenza tagħna fuq l-Internet. It-tielet eżempju, trattament mediku fl-Unjoni Ewropea. F'sensiela ta' kawżi, il-Qorti tal-Ġustizzja ddikjarat li jekk ċittadin imur f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea sabiex jirċievi trattament mediku, dan għandu jitħallas lura mill-iskema ta' assigurazzjoni tas-saħħa nazzjonali tiegħu taħt l-istess kundizzjonijiet fil-pajjiż tiegħu. Jekk dan it-trattament jeħtieġ soġġorn fi sptar, il-pajjiż taċ-ċittadin jista' jinsisti li qabel ma jingħata trattament tingħata awtorizzazzjoni minn qabel. Iżda l-Qorti tal-Ġustizzja ddeċidiet li din l-awtorizzazzjoni ma tistax tiġi rifjutata fir-rigward ta' proċeduri standard sakemm l-istess trattament jew trattament ekwivalenti ma jkunx jista' jingħata fil-pajjiż taċ-ċittadin fi żmien raġonevoli. Dan il-prinċipju joħroġ mill-libertà li jiġu provduti servizzi li hija ggarantita mit-Trattat dwar l-Unjoni Ewropea. Dan huwa biss wieħed mid-diversi artikoli ta' trattat li kienu miftema sabiex jiġu protetti ċittadini tal-Unjoni Ewropea u li huma protetti mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea.